Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne rrimarka li l-mewt ta' persuna fl-emerġenza ta' Mater Dei u l-furur li qam frott il-gideb wassal biex jitkisser il-moral tal-ħaddiema fit-taqsima tal-emerġenza. F'konferenza tal-aħbarijiet wara l-pubblikazzjoni tal-inkjesta li indagat il-mewt ta' Stephen Manjon fit-tmiem Awwissu fid-Dipartiment tal-Emerġenza huwa qal li l-allarm li nħoloq wassal biex saħansitra ġew insulentati ħaddiema tal-emerġenza. Li dan il-ħajp li kreaw dawn iċ-ċerti nies irresponsabbli. Dan il-ħajp wassal sabiex il-ħaddiema tagħna ġewwa l-emerġenza jiġu insultati, jiġu imżebilħa, jiġu majra fuq il-post tax-xogħol ġo l-emerġenza tal-isptar ta' pajjiżna. Żied jgħid li ħadd ieħor inqeda bil-mewt tiegħu rrefera l kliem li ntqal fuq il-mezzi soċjali fosthom allegazzjonijiet ta' qtil involontarju. Istqar li jifhem li l-Oppożizzjoni titlob għar-riżenja tiegħu u jilqa' kull skrutinju, imma rrimarka li ma jistax jaċċetta li l-ħaddiema jintużaw għal skopijiet politiċi, sentiment li qal kien rifless mill-qraba tal-vittma stess. Skontu d-dikjerazzjonijiet tal-kelliema tal-Oppożizzjoni qed iżidu r-rabja tan-nies u appella r-responsabilità għax fi kliemu attakk fuq in-nies li qed jipprovdu s-servizz mhu se jwassal għal xejn li fall-attakki fil-konfront tal-ħaddiema tas-saħħa bil-membri tal-pubbliku. Huwa fakkar li ħatar inkjesta ministerjali li b'differenza l-inkjesta pubblikata 3 wara nofsinhar għandha l-għan tistħarreġ materji differenti. Il-Ministru Abela temm jgħid li jinsab konxju bl-affarijiet li jeħtieġu jitjiebu fil-katina tas-servizzi tas-saħħa u rrefera l proposti u riformi tal-Gvern f'dan ir-rigward.